4 kotba li għadhom kif ġew ippubblikati se jxerdu l-kultura tal-lokalità ta' Birkirkara ma' diversi qarrejja. Il-kotba tnedew b'mod virtwali mill-Kunsill Lokali ta' waħda mill-akbar lokalitajiet f'Malta. Il-kotba huma triloġija tal-kittieb Tarċisio Zarb. Magħhom ġiet ippubblikata wkoll it-tieni edizzjoni ta' Muża Karkariża li ġie kkumpilat minn kittieba tal-lokalità immexxija wkoll minn Terry Muscat. Waqt it-tnedija li saret b'mod virtwali, is-Sindku ta' Birkirkara Joanda Bonogrek qalet li l-Kunsill baqa' għaddej bil-ħidma kulturali tiegħu biex jippromovi l-eruq tal-lokalità. Dawn huma nies letterjarji Karkariżi jiġbru l-letteratura tagħhom bl-attivitajiet li jagħmlu u aħna bħala Kunsill nippromovuh bħala ktieb. Biex hekk il-letteratura Karkariża u n-nies Karkariżi jibqgħu ħajjin. Il-Professur Charles Briffa illi waqt it-tnedija ta' spjegazzjoni tal-kontenut tal-kotba qal illi dawn se jwessew il-ħsibijiet tal-qarrejja dwar x'jagħmel il-bniedem dak illi hu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.